Nadem, għadu f-tid-dajjef. Ma kif jenu għarrajt? N-ferita mux fonda għibu. Ma taf kif saret? Ne. Ma jisun tlaqat minn xaħġa. Xaħġa għamlet lo t-ċrita fuq il-ċemp tonu. Jekka kuk kienet purziri għor il-ġewa. U dak xorta ma kienet ta' millu xie. Dak għandu zebat il-riħ ta' minn dem kienet ta' il-lussor u l-istitut. Erisim kunna fej kien il-biraħ tom. Ġifri, ma tafx jint fejke? Għifri, t-tinni kuna fejn biex maħkom kont? Taf. U x-naf kukum għan għajdlek ġval? Ma nafx. Tajdlek jikotom. U mbella ma għajdlek, ma tafx li għajdlek. Ma nafx, ħin dal-ħodu għandu jġi rispettu l-kanigam tal-bira. Aj, maj. Għara ma tuħorġilkom xie kelma fuq Vincent. Maħat. Vincent muxaw, kollox normali. Issa ħammur nafżar Kleru Rita wkoll u nagħmel prit għall-itfal ara li bieraħ ma ġara xejn. Għaliex veri li qed tgħid li kont taf fejn hawnhekk? Mela jien naf. Inti taf jew le? Ma kieku naf taħseb li ħanejt lilek u missinejt il-veri jien. Ma nafx jien. Tgħidilha kieku? Isma' jien ma' veri mmur aħjar milli mmur ma' ħija ta'. Jena dik għalija jisohti. Mdej biex taqli għalli għobti. Ma kellek xilok? Vinsna għammontum, ta? Taħħa. Għanzi taħdemmi għawet, mistek taf bizzejiet. Mux minn dejjem kien ekku. Minn dejjem. Le, mux minn dejjem. Minn minn du minn ġejkob sarek. U għetta ħatajt li li. Dak minn dejjem kien ekk. Dak jek, dak moza u xorta. Taħħatlek. Jidna seba ħir taq taħħin, taċin tik daqqa għan dawa l-ekku ċikin naħal uħrek taġġi taħdi bissie. Xa għandek fajni? Xe. Ma jgħadu kam id-din taħjek. Jien qatt ma kelli familja Tomi, u laqqa skuti ma kelli. Li ma kienx għal-Vince l-skola sekondarja u laqqa s-università ta' mammort. Kollu xu ħallas li kien. Għad l-istitut. Ma jgħi kif ma niftakrix. Għad ma jiftakarni. U biss. Jek ma jimportax ta' għaxta jgħu għad ma tumutu għan dini. Għad ħej. Thank you.
All right. Ci plec și aici, vin. Ċeċ għal minna għma ta' għidli? Muntu. Imma kif tit bil-fors ta' għidli miet? Għax miet? Il-bira kiena u panik eżagġerat u d-demni kiena u fil-korridu. Bil-fors li zvina. Għax ħat man għasjak d-dem fil-vini? Dr. Kristi bla d-dem ta' għidbele. Nsa spiċċaru zgħu. Mxie morru naraħ. Ma nistawx. Mil-fener jafżatna. Għal għed il-taraċ. Ma nistawx. Unti niprufaw. Fej sejni? Xin tom tamlu għaw? Xe. Xe? Xe. Għana morru la għu xin xin kini għu. Għana xmarit komx fil-taraċ jil? Kif sejna għamlu għu? Dak il-krejn irridu. Xi krejnu? Kienu krejn bil-kaxxa. U żgħidu xi ħames ta' xinu. Ma inta missuq krejn. Mela, jien idu progressi żgħidli l-aħħar biex nitilgħu ġodija. Qed tgħidha mhux poter. Isma' mi qed jitkellem. Rita taf li għedina? Li kiku mux mħabba ċirkostanzi straordinarji ma kont se noqgħod nieħu l-kedda li laqgħakom hawnhekk illum. Mis noqgħod intur magħluża, ħafna minnkom anke laħinkom fuq it-telefon idea jani, ħaseb wara minn ġibkom ġewwa ħwejġi. Minn dejjem kellek il-sinek jikmanda Kerik. Aħjar milli tikmanda jew lill-ħabiba, Melkem. Għall-inqas ħabiba għandi, mhux ħabib. Liku minnek inċempel lill-mara u nistaqsija. X'kienet qiegħda tagħmel il-lejli għadha? U ma' min kienet? Porċirjan! Ejjajjajjajj, dak diskors x'inhu? Madgol, Merik! Ma kellux għal fejn sena tagħna b'dan il-mod. Le, tek mhux noqgħod inħallek tikkuljenani wkoll. Mhux għalik kont qed ngħid. Mela għal min kont qed tgħid. Jekk feħsibek toqgħod tinsulentana, ejdilna, ħalli ndabru rasna lejhom mill-ewwel. U din mhux suppost laqgħa ta' familja kellha tkun. Erik. Jekk kontrini, hawn se nkun.
Ej, Erika, l-ħaħħa, taħseb l-ħat mandu xiħamela unik. Dix laqaj di laqsek importanti. Intom tafu li l-bord u obbligat li jiltaqa. Darba fi xar. L-bord ilu me jiltaqa daqskem ilu me jiet missirek, Erik. Jekk int beħsibek tibqa' tmexxi din il-kumpanija b'mod arbitrarju. Aħna ma ġejniex hawn biex noqogħdu nitkellmu fuq il-korporazzjoni jew min qiegħed immexxi u min sa jmexxi. Lanqas ġejna bħala shareholders. Mela, biex neħdu drink tal-miliet? Erik, Erik, naħseb ġebna hawn biex nitkellmu fuq il-biċċa xogħol tal-karozzi. X'biċċa xogħli? Kif qatt minn kommanduna illi kull wieħed madwar din mejdan sterqitlu l-karozza. Intu kolsa. Ma tafx li salqur il-boss l-isfar? Kont għad nġibu, l-zio Franz serqu ukoll. Ukoll? U li ma ħadulek? Il-Maserati. X'kastik. Aw xi passa donnu? Passa komuni hawn. Taħsbu li kombinazzjoni li niġu minn xulxi? Erik qed jaħseb illi hemm xi ħadd li għandu interess jisraq il-familja. U Erik qed jaħseb u jkolli nammetti li għawet naqbel miegħu illi dan is-serq kollu qed isir mill-istess grupp ta' persuni. Min saraq li l-korvet bnidem wahdu kien, li bes li s-wet. Wahdu kien li saraq il-boss mil-garax u koll. Kelli l-ħaddima fuq il-post ta' xol, għalu li kien li bes li s-wet u b-maskra fuċu. U li li raġel wahdu li bes maskra li saraqni u attakkani. Naħsebet najdu għall-istess wieħed. Kull maġera maġerax kombinazzjoni. U għandih jil-tajjeb minnu, u għalfejn qed jagħmelek. Ġifieri, taf minnu? Sigur Franz Rax. Mhux sewwa sew. Rajtu minn għar il-maskra għal-flet momenti. Vejja, l-ħat rajtu ma rajtux. Kemmex xistar ta' tfal. Waħda mill-propja tajet dana. Tajje, bubu. Allura issa sena. Sena jdu l-pulizija. Le. Għandi pjan aħjar. Semmek li niftakar, naf li provajt nittawal għal-kurzita. Leħnu. Iva? Għattenna li smajt leħnu. Iva. Ġbir taħseb li. ċinu, li għaraftu? Le. U l-għu neddak li ftit tajt kas xtibta vuċi kellu. Tafint, sa' jkun bat wara tibda ti realizza. Barra minn hekk, ma nasibx li kellu xi leħen partikolari li kont ħanibqa' niftakar. Jiġifieri li kieku kollok tarġa' tisimgħu. Ma tarfux? Ma naħsibx. Ma naqfx. Jista' jkun. Ma jissu ma nistax ngħid lek waġda kien hemm ma tajtx każ. X'inhi r-relazzjoni tiegħek ma' sorvella Miss Damajo? Fimni li l-Erik m'ilix nafu daqshekk, ma m'ilux jiġi hawnhekk biex jara l-post. U għala rid jara l-post? Għalli li kien benefattur ta' qdiet filantropiċi. U ġieli hemm hexi kontribuzzjonijiet lilkom. Ġieli. Isek tħall fid-dubju. Taf intax dawn il-kontributuri ġeneralment ikunu jridu jibqgħu anonimi. U s-sorvella wieħed minnhom. Eżatt. Allura kif qed tgħid li ġieli jagħmilkom kontribuzzjoni jekk baqa' anonimu? Kif taf li fil-fatt hu kien qed jagħmel donazzjonijiet u mhux xi ħadd ieħor? Hawnhekk għandek ftit raġun, imma nista' ngħidlek li ninsab ċerta 100% jew design. U dan x'għandu xi jsemma s-serqa tal-karozza tiegħu. Nixtieq nistabbilixxi x'tip ta' relazzjoni għandu ma' dal-post. Għax il-problema hija ferm ikbar milli tidher. Kont taf li serqu l-karozza oħra ftit tal-ġimgħat qabel ma serqu l-limousine? Le. Jiġifieri ma semma xejn waqt il-ħarġa tagħkom dakinhar? Le, kieku semma xi ħaġa kont niftakar. Miss Damajo, bħalissa qed ninvestigaw is-serq ta' diversi karozzi lussużi minn hawn Malta. U tnejn minnhom huma ta' sorvella. L-oħrajn huma kollha ta' nies li jiġu mis-sorvella jew għandhom xi qasma mal-kumpanija tiegħu. Għalhekk qed nagħmlu lista ta' min naħsbu li jista' jkollu xi problemi mas-sorvella. Aħna żgur m'għandix problemi ma' Erik, spettu. Forsi mhux inti. Is-sorvella semminna lil ċertu Vincent Christie. Da' Ġakob tiegħu, le? Iva. Ngħid sew li s-sorvella u s-sur Christie mhux eżattament ħbieb Miss Damajo. B'tant xi mara tajja flimkien, le. Nistgħu nkellmuh is-sur Christie. Hawnhekk qiegħed? Ma nafx hekk xi qiegħed hawnhekk bħalissa, ma nistgħu naraw. Normalment dalħin ikun qiegħed jagħmel xogħol ieħor barra mill-isptar. Imma jien naraw. Għandkom sabiħa. Jidher li għandkom bżonn ħafna minn finanzjarja biex taħdu. Ħafna, ma s-salba bejn dejjem ipprovda.
Rita li jista' jkun id-Dr. Christy rajtu f'xi ħin illum. Dal-għodu rajtu, ma dak bħalissa jkun diġà telaq. Okay, thank you, Rita. Taħle Mahdi? Hello, boys. Għadu l-um hello għil dal-irċib. Pulizija dawn. Għadin jivestigaw kas serju ħafna u jiridu lajnu natana. Pulizija ta' veru? Jiġifieri għandkom rover ver? Mela. Ħanara, spara waħda. Spara waħda fl-ajru, ħanara. Ma jistax iqogħdu jispara għal xejn, boys. Wajja, spara waħda biss. Spara mal-bib. Morru komplu fejn kontu sejrin li ma jgħidek fejn jispara. Mela sibtom cowboys. Isma, boys. Għalista jkun ma ngħidux id-Dr. Christy hux? Le, ma jgħidux id-Dr. Christy. Imma il-birħa hu kien? Ija, il-birħa fil-għaxija hu kien. U qatt jilgħab magħkom? Iva, aqta kemm jilgħab ma' Dr. Christy. Imma hu kien qiegħed? Leżli. Iva, hu kien, il-ħin kollu. Ciao. Bye. Kemm huma ħelwin is-sabien hux. Ħafna. Ma nkomplux noħolkom il-ħin tagħkom. Banġo. Ta' Bernard, nurse magħna. Is-senjur qegħdin jinvestigaw is-serqa tal-limużin tas-survella u xi karozzi oħra. Iva? Il-bira stess, flaxija. Nisterqet Maserati ta' ċertu Franz Bonnici. Wara telaq minn bejkom ħalfalkom operazzjoni. Jidel il-ħallied id-darba għal ftit ma' qabadġ. Għal ftit? Sit il-karozza qal li laħaq spara leħ barma tan-nar. Qed jgħid li laqtu. Imma l-karozza nsterqet. Nixtieq inkellmu l-Dr. Christy kif ikun available miss Damajja. Tejn l-ftit? Tal-ħar se nistaqsik, Tom. Għazza miġġajt li ma nafx fejn mar. Tikdeb lix, rajtek iċċempel f'xi ħin. Naf kif taħdmu flimkien. Iwa x'naħdmu fejn naħdmu? Jien mhux il-beġer kadek ma wieder naħdem. Mhux għax xogħol qed ngħidlek tgħux tadiż minn bija, Tom. Iwa ħassu naħliflek, ma nafx fejn mar. Imma taf x'mar jagħmel? Iwa x'għamel mela da. Dak ma tista' tqabdu jagħmel xejn dak qaqqas ġafu waħħal mosmar mal-ħajr taħseb u wara. X'għamel? Qed tisirqu l-karozzi? Eh! Qed tisirqu l-karozzi hux? Inti laqgħa ma tiflax illum jew. Fejn kien il-bira ħuk Tom? Saba ħer immur, taċi n-nufsi għarra tinkum għal-far. ħan jgħid il-Bernard jiġu kol, għax nħu bissu. Bye. Kallimtu Tommy jew, kif baqgħu? Ma nafx minn, ma kellemniex. Mobile mitfi? Biex ta' ġobni l-ewwel da? Ma nitgħu l-hom naqrew. Ara ma jiftellekx. Mela ma smajtix il-Valeri x'qalet qabel telqet? Ma mhux li qalet? Bobby, il-kulħadd qalet. Ridik mhux oħra jew. X ridet tajt biha biex ma mmorrux magħha l-isptar, ma naħasbet magħha nisorqula jew. Najju laqalt inna biex ma nerqux li ma naħsibx li kellna l-fejn immorru le? Meta kellha bżonn mhux dejjem ċemplet. Lit-Tommy? Allura l-Ingliż. Valeri tajt it-Tommy, it-Tommy jgħid li jenna, xġara b'daqsek. Mux t-ġawu għahna. Raċina, mumma t-tani t-kellem xej u d-dijem, għib mistra t-tkellem għak għajenna għidlek. Xiex naj. Uxu d-bjera xin ċemtila minn ċemtila kont dajja da għidħin jgħim il-Valeri. Allura? Ġifiri allura, indunajt li ġrada xaħġa. Ofrejtina biex taħra t-ċu wassala fejk għalla bżon. Għatni xejdi. ċmaħetek? Għatni biex ma mbux maħħal isptar waffariet minn daw. Anzi, kien għadġa kommettit ruħa li zammorru? Sewa? Bat. Xin kelmet it-Tommy?
ċiex? U jibna, xħina għalet li t-Tomi jimbat? Ija, xħalet li t-Tomi, jina, ja, laħħa. Xħina għalet li t-Tomi? Illu fuq xħalu xħħġa l-istar? Mbat. Bħal speċi, bħal li għu biex jmur maħħa u għamlu għodwa ma morru ġeja. Bernardu Kler ma marrux? Ġandu xieq sambaħna, Bernardu Kler biex jem jaħmu. Isma, jt għomtar, ma jgħaw illum. Kem ġej paragoni, ras? Ġej bil-paragoni, jien. Ma la biex ġej? Għala xaħġa personali li nista l-isptar u marru kolla flimkien. No big deal ta? U Tommy? Mux kuh, madonna najju. Xie pretendijtu laħaj għamil? Telaq minn għawnek isu n-nofs ras? Għatu għoddi ġibri parolex maqlux li jenna kol? Jien għednejt. Illi fil-li konna sejrin kolla f'daqqa biex nara għoddom bżan daqqa tit. Fil-li f'daqqa maħta, tkellem il-Tommy u barobiz. Kamullem! U jgħamu naħsib xta' najju. Ġifiri la, toħlom jgħu. Jgħu għettoħlom, jgħu għasalt a change of life najju. U għamil li pieċir, biddel s-sujġett għax xejmet n-gustak. Inti d-nintik xabba ma jidalla jgħu. Isa, u ċans mela. Biex urti jifleħu umman bil-qredu. Ej, uħe, jaġi jenta l-polizija, uħek saħna. Ej, jaġi, fosi, mela, fadal ħmissa xe karotza nis. Issa, l-polizija tellaw seba kontra seba. Tajjeb, issa, kif temna l-bira, laqwa karotza li ġabet laħjarħin. Ta' Dibaj, mela, l-kubra, ta' najju, ta' Dibaj. Mela, kif jgħad Dibaj, daċi ġibaj? Temna l-bira, fosi, mala kont l-bira, inti? Aha, tajjeb, bravo. Mela, issa, għanibdan tella karotzi, mela, il-Cosworth assignment. Il-Civic ta' Drino, Livo ta' Samuel, Subaru ta' Rebecca, l-Martu ta' Bernard, l-FTO ta' Chris, Fusino. U l-korsa fejna? U sammetelix? Il-Subaru tal-Fusino, il-BMW ta' Renato, l-Integra tal-Bugarda, l-Alfa ta' Jason, mela, il-Mustang ta' Tommy, l-ammartu ta' Benitez u l-mini, tijaj. Ok? Nisaj tella? Għan tella jien. Le, posto. Xan tella jien. Mela, tella t-nej. Mela, zon naqra. Il-Cosworth assignment u l-BM ta' Renato. Ok, tella t-nej oħra. Xej gravi, ja? Jismani għada, xġarri zattajt. Għax taf kem ġewni bxirtaw. Ejja, għax innaju ġinni naqab il-paroli menħabba fik. Le, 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 xej gravi, inti jirranġan għandek tamel emmek, mennu kellimni. Ha? Il-polot? Menu, ta' zomla. Bobby! Ma minn ġiet Tommy? Għanna għanna zewċ raħun zissa, semmi fajna s-sillejla u l-fajna l-għada. Dakil, muntum s-sarġi għamil li bħal-bjera. Efe, bħatum, jgħam!
Ja mux anke l-bejni għadu maġiex naj. Maċek! Għarra n-naqra jilu kolla minnet nitħalaf għatlok għadna mersi għax għadu l-garax. Kull kriti li t-ibżaj, mux jek għadni għal l-triga zaw għamil li. Ejwe, għafna għaraj! Kollu t-tortija ta' eħa! Eħa, xaħra, mux najna għieħ tijan. Ta' mux provaċa. Għafna għal كامل كم كنت من فوت في البولوت سنايك زينت عمل انت مسكره واحنا يو Tissu għandilu. Ej, winti jissa. Ejja, ċalla, mu prepara. Oje. Winti mu ċalla ħar, Tobi. Issa ħadu għuduna xej, għud ħana għuddi t-ġrija, ġda għala kirbaħ. Għalli s-plaru għaddi t-plus tijaw. Jena winti għanna bżon nitkellmu. Għadu t-rejtu. Grazie a Lalla, le dago tneġe u flimkien. Ta' Rebekka mus suppost aħjar, mhux iktar modern dak. U x'għandu x'jaqsam biex kull ħadd jaf l-imbaqas tal-fusino. Isma' l-aħwa l-fusino tajjeb ta'. Ejja tajjeb, tajjeb Madrid tajjeb. Ent mhux sejjer tipprepara. Ix kelma Madonna. Ejja, emżel! Jaqbad biex nintimiss. Ejja men, ħamorru!
شيش وات يو باهنا كيف يعملوا؟ هاك تربخوا جفاري الدو ياك وقفت لولندا شخان عملوا هنقضوا نستناه يا رانجا الكاروتسا الماستانج يا دي ار راوند ليميس وانت على حال اكمن ترجش ليك المهرة بسطة الكاريتا ايدلو بيه جيب كاروت سهرة هنسوقوا ملا بالوكوفر يتيادي بالوكوفر سيادي فوزين هشيك كمارو لفاريت الرايت ياك يدكم الجيل الماستانج يتيجا يجري بيش يادي الرايت عشاهنا اللي عدينا اكا منا والكاروتسي ثاني يوم كده ما لدى فانا اللي يعمل مش عدى باي ياك وقفت له الكاروتسي ايش طورت عندي اجيب كاروتسو هرا ياك عندو يا وايين بحنان تذكر ما سؤول لك شين ايد تطلب للا بيش فرصة تعدي هل انت عامنا وانت محتا درينو هو كاو اياد بلاك سفن هونك اياد بلا ادلو هاي سوق اللي هنا ندوه لدال بوجرين اللي اهدينا اما نستا سالسوق شكل يولي وشيش تومي تعمل ليش دار متت بالرقلمنتي انت عديتو سبيتشا بس خلاص سمح لي نروح روح تاع السنه دون البوب الفورس ما لامنتي دو يربح تاع البوتش تاع بونطونيا وما لامنتي دو يربح تاع حاجه خارج دو يربح وين هي لو مارجي رايت لسمي يدخل لدناو ايا هنبدأ ونراو طلتنا يسايمي ها الاول اثنين لا انا لفت يوتا كريس ما ليفو الاول اثنين مالا التومي ما سايمن انا البنيتس مالفوسينو
qalbu qarra. La, la. Trisnej leċ namlu, men. Għamil li pjeċir tajt li xej, għaxħar għaskem nismolek nekin qas jaqbad nuġiħ tal-istonkom. Inti zon naqra għan kelmet paroli. Ma għamux polza, naqta għina u inti. U miġi minna jazel, ma minn ħajtella. Jekkux ma Samuel, jom ma Tommy. Le, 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 men, għamil il-polza naj. Zom, zom, maġ daċċas xikultu għanti uħroġ b'nofs wahda tajba. Ma jħroġ wahda xej tajba, tom, daka biex ma nġiġ mal-kubra għat jajtek, men. Mela jinnibza minn xaħat, mulli. Ebbja, da men, nek uħed minnom jitla final zgur. Kif, men, jitla uħed minnom final zgur. Ejwa, jitla final. Naraġ, bin, if u naraġ xħad għabxu l-lum uħisa. Inti tajt. Naqtaw jena u inti, uxek. U minn jieġi minna jazil, jekk użokx ma Samuel jew ma Tommy, uxek. Eżatt, jekk. Tikollox. Sbisman, kemmet, nena. Inti, jekk tiġi inti. Għazel lili, jena ċedilla kont titla fajna zgur. Jena, jem. Le, zonna, ra, jien insuq mal-Ivo, ħalli inti tiġi mal-fiswa. U taqalla u nitalaw fajna jena u inti, xaħat minna jirbazu. Je, u jekk jieġi l-fiswa. Xiex jieġi l-fiswa, xiex? Jekk jaqtaw jieġi l-fiswa. Xin saqsu, amen. Feswinu! Inti jak tiġi inti ma minn is-suqa. Kontrik, loki, ħara, jgħal, ħara. Dajja, telqet, telqet, ġifieri inti tajt, ħansuq ma' Tommy u jiena nsuq ma' Samuel, għalux hekk. Min sa jibda? Naqtaw. Dajja, għalik? Għalija. Sitta jien, tlaqna. Għaw defosin. Ma d-darbu ma d-sfjonix, ta? Sardini. Sono andato a dal final, lu. Sa da me la cobra, nai. Cobra torqata o non ho smacco ferro, non ho nessati a nara, lu.